Il-ħadd it-tajjeb. Illum 9 ta' Ġunju nilqakom għal din il-quddiesa fejn qed niċċelebraw il-qalb imqazza ta' Ġesu. Immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja Parrokkjali tas-Salvatur f'Ħallija. Jikkonċelebra il-Kappillan Joseph Cilja u Dun Gerald John Mikallef. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Mill-parroċċa tas Santissimo Salvatur ġewwa Ħallija qegħdin niċċelebraw dan il-ħadd ta' matul is-sena u fl-istess ħin infakru s-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Tradizzjonalment nagħmluha il-ġimgħa ta' wara Corpus, imma hawnhekk f'din il-parroċċa hija solennità kbira li ssir ukoll il-ħadd. Qed nammiraw il-mant tradizzjonalment armat għall-festa tal-qalb ta' Ġesu li tfakkarna li l-ħniena tal-mulej li mħabba tiegħu huma lina bħal mant li ħadnuna. Ejjew illum waqt li niċċelebraw il-qalb ta' Ġesu, it-tjubija tiegħu li mħabba il-ħlewwa, il-manswetudni tiegħu, narfu ħtijietna u nitolbu l-grazzja li ħajjitna issib l-għeruq tagħha fl-imħabba. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, inti qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej,
int waħdek il-Oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu bil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, il-qalb ta' ibnek mimlija b'kull virtu, itaġieħ kbir għalina l-bnedmin. Għamel li din il-qalb, għajn tad-doni tas-sema, timlina b'kull grazzja, u li aħna nżommu dejjem qudiem għajnejna il-ġid kbir ta' mħabbita għalina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktib tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej, meta kien tfajjel Iżrael ħabbejtu, mill-Eġittu sejjaħ lill-Libni. Kont jien lill-Efraim għallimtu jimxi, erfajthom fuq diraja, iżda huma malfux kemm kont ħadd ħsibhom. Biħbula ta' bnedmin jinġbidthom b'rabtiet ta' mħabba, u kont għalihom bħal min jerfa' tarbija ma' ħaddejh u lejh imil jintmaħħa. Daret għalija qalbi, tqaqlet bil-bosta ħnijieti. Le, ma nħaddimx il-korla mħeġġa tiegħi. Le, ma narġax inġib fix-xejn lill-Efraim, għax Alla jien u mhux bniedem. Jien f'nofsok il-qaddis, jien ma niġix biex neqret. Il-kelma tal-mulej. Kollhom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Ngħidu flimkien. Ara, is-salvazzjoni tiegħi jiena nittama u ma jkollix biex nibża, għax qawwieti u għanijieti u l-mulej. Għalija sar is-salvazzjoni. Kollhom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Ngħidu flimkien. Roddu ħar lill-mulej, sejħu ismu, għarfu lill-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru lill-ismu li huwa fil-għoli. Flimkien, kolkom ferħana nimlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Għannu lill-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar. Ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbeż bil-fer, għanni, int li tagħmar f'Sion, għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Ngħidu flimkien, timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, lili li żar fost il-qaddisin kollha ingħatat li din il-grazzja li nxandar fost il-pagani l-Evanġelu tal-għana ta' Kristu. Għana li ebda moħħ ma jista' jifmu u li noħorġu għad-dawl quddiem kulħadd kif Alla temm il-pjan tal-misteru li kien moħbi sa minn dejjem falla li ħalaq kollox. Bekk l-erf tal-Alla, erf ta' kull xorta ta' mezzi, ikun issa marraf permezz ta' knisja lill-prinċipijiet u l-setat tas-sema, skont il-pjan li hu kien infassal sa minn dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Bih aħna għandna l-ħila nersqu permezz tal-fidi tagħna fih. Għalhekk, jiena ninżel għall-kubtejja quddiem il-Missier li minnu tieħu isimha kull familja fis-sema u fl-art, biex skont l-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom li bil-qawwa tiegħu permezz tal-Ispirtu tiegħu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa u li Kristu jagħmar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom.
Bekk tkunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, l-għoli u l-font tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull elf biex tintela bil-milja kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Alla ħabna u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija l-dnubietna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Billi kien jum it-ħejjija tal-Eid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-ġisma jibqgħu fuq is-salib. Għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-ġisma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu imsalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesu, billi raw li kien ġa mejjed, ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn raba għajnejh u x-xhieda tiegħu hija minna. U jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temnu. Għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn Admu ma qasmulu. U hemm ukoll kidba oħra fl-Iskrittura li tgħid huma qatt iħarsu lejn min nifdu. Il-kelma tal-mulej. Fis-seklu 17 Ġesu inqeda soru umli ħafna, Margherita Maria Lecoq, soru Franċiża, biex jitlob lill-Knisja li ssir din il-festa. Festa li xtaq li tiġi dedikata lill-qalb tiegħu, lill-qalb ta' Ġesu. Bil-qalb nifhmu il-personalità ta' dak li jkun. Aħna l-Maltin għandna l-istess użu tal-kelma qalb meta nirreferu għal xulxin dak persuna ta' qalb tajba, għandu qalbu tajba, qalbu tad-deb. Meta ikun naqra riħisfel ngħidu għandi qalbi sewda. Il-qalb huwa l-jien tal-persuna. Inti min inti? X'qalb għandek? Għandek qalb? Toffendi l-om u kull missierek, għandek qalb, hekk nitkellmu aħna. U meta nifhmu
li l-qalb ta' Ġesu għal-jien tiegħu, allura nifhmu wkoll x'qal hu stess dwaru nnifsu, italmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. Fil-ħlewwa u fl-umiltà Ġesu jiġbor il-personalità tiegħu. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna minn l-oħra ifakkarna li fil-mewt tiegħu il-mulej nifdulu l-kustat tiegħu u peress li laqtu il-muskolu tal-qalb tiegħu, mhux il-personalità tiegħu, imma il-muskolu tal-qalb tiegħu għax il-qalb hija muskolu fil-ġisem tagħna, minn dak il-muskolu ħareġ demm u ilma. Xi mod isseħħ dik il-kelma sabiħa li għallimna il-poeta nazzjonali Dunkarm fl-innu tal-qalb ta' Ġesu, l-aħħar qatra ta' demmek tajtilna. Meta b'daqqa tal-anza nifduk. Għalhekk rajna l-Vanġelu tal-Passjoni minn San Ġwan, il-Fizzjan Ruman li jinduna li Ġesu ta' Nazzaret miet, reħa ruħu fidejn il-missier u jinfidlu l-kustat tiegħu. U joħroġ demm u ilma, l-aħħar qatra ta' demmek tajtilna. Meta b'daqqa tal-anza nifduk. Kemm huma kliem għażiż, kemm għandna bżonn nifhmu dan il-kliem. Li l-mulej fil-qalb ħelwa u umli tiegħu jħobbna sal-aħħar qatra ta' demmu. Id-demm preżenti fl-Ewkaristija, il-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Id-demm huwa wkoll il-ħajja. Għalhekk meta waqqaf l-Ewkaristija Ġesu ma żilx biss il-ħobs li jitbiddel fil-ġisem tiegħu, imma żel ukoll l-inbit li jinbiddel fid-demm tiegħu. Id-demm huwa il-ħajja. U allura fl-Ewkaristija Ġesu jrid jagħtina il-ħajja tiegħu, jagħmilna sehem il-ħajja tiegħu. U l-ħajja tiegħu hija dejjem il-ħajja tal-imħabba. Nikkonkludi b'eżortazzjoni bistedina li għamilna l-Apostlu missierna li hija importanti mhux biss illum imma f'kull jum tas-sena jgħidilna niżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuq l-imħabba ibnu ħajjitkom. Mela jien min jien naħsibha kif naħsibha, jien tal-li ma kulur jien ħatifmuni, il-kejl veru ta' ħajti huwa dan. Jiena qed inniżżel l-eruq tiegħi fl-imħabba, kif naħseb, kif nitkellem, kif naġixxi, kif nitratta l-proxmu. Qiegħed nibni ħajti fuq l-imħabba. Din il-parroċċa għażiża tradizzjonalment hawnhekk ħallija l-festa tal-qalb ta' Ġesu hija ċċelebrata għal dawn is-seklu żgur. B'solennità kbira dan il-mant li sar fi żmien il-mibki ta' Bib Żammit bil-kontribuzzjonijiet tan-nies ta' ħallija bib kienu jiġbru għal mant tal-qalb ta' Ġesu u li għadu jintrema kull sena l-qalb ta' Ġesu. Da kollu għaxida ta' mħabba, ta' devozzjoni, ta' għażliet li għamilna fil-ġenerazzjonijiet. Se jkunu l-għażliet li nagħmlu illum u għada u pitada. Ta' qabil nagħmlu l-għażliet tagħhom. L-għażliet tagħna f'idejna. U l-aqwa għażla hija li nniżlu l-eruq tagħna fl-imħabba u fuqha nibnu ħajjitna.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq l-yemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum mweġġa' fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu lil-mulej jatina xrara mill-qalb tiegħu, qalb ħelwa u umli. Nitolbu biex kull wieħed waħda minna mill-kbir saż-żgħir nażlu li nniżlu l-eruq tagħna fl-imħabba. Nitolbu għall-grazzja tal-maħfra tal-idewwa, tal-paċi bejnietna, tal-għoża fil-familja, tad-doni tad-den, tal-ħniena, tas-saħħa, tal-għaqda u s-sliem. Nitolbu għall-morda kollha tagħna, mod speċjali dawk li għandhom mart terminali, li teħejju biex jiltaqgħu ma' Ġesu, biex il-mulej jkun il-faraġġ tagħhom, lena ta' ħajjithom, is-sabar fil-mart. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għas-saċerdozju u għall-ħajja reliġjuża jilqgħu l-istedina tiegħu biex ikonna ħaddiema għall-ħsad. Nitolbu għaż-żgħażagħ li l-mulej qiegħed isejjaħ għas-sagrament ta' żwieġ biex jagħmlu kuraġġ, jimtlew bit-tama, iħobbu l-xulxin, jieħdu ħsieb xulxin. Nitolbu għal-mejtin eżiż tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Nitolbuk mulej bl-interċessjoni tal-qalb safja u bla teba ta' Ommok Marija li tilqa' t-talb tagħna u li għatina nixbħuk fil-ħlewwa, fl-umiltà, fil-manswetudni. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn l-imħabba bla qies tal-qalb ta' ibnek il-Aziz biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek ikun joġbok u jpattilek għal ħtijietna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U meta intrefa fuq is-salib b'imħabba tal-għaġeb talilu nnifsu għalina. Min ġenbu minn fuq xerred demm u ilma u ħarġu is-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismutu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Luigi, ma' Santa Marija Margherita Marija Lakok u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnati. Ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna l-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni.
Għatina fi tibu ħnina tijak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn ġnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrit fiha, inti tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswewninna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek jifrid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. Għamel mulej li s-sagrament tal-imħabba tiegħek iħeġġiġna b'imħabba qaddisa ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u niltaqgħu u naraw lilu f'qutna u li għaxu jsalta għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Grazzi ħafna lil kappillan, il-Fader Joe, il-parroċċa kollha ta' Ħallija li laqatna u nawguralkom il-koll il-ħadd it-tajjeb, ħadd mimli barka, sliem u għada. Nispera li tifhmuni. Il-paċi magħkom. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum mill-Knisja Parrokjali tas-Salvatur f'Ħallija li għadha qed tiċċelebra il-Festa tal-Qalb Imqazza ta' Ġesu. Festa li permezz tagħha niftakru fl-imħabba infinita li l-mulej għandu lejna. Il-qalb ta' Ġesu tissimbolizza il-messaġġ ta' Kristu għalina. Ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Kif ukoll ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Skont il-kalendarju liturġiku tal-Knisja Kattolika Rumana, il-Festa tal-Qalb Imqazza ta' Ġesu tiġi dejjem nhar ta' ġimgħa wara s-solennità tal-ġisem u d-demm imqaddes ta' Ġesu. Iżda l-parroċċa ta' Ħallija tibqa' tiċċelebrah sal-Ħadd. Infakrukom li din is-sena id-dar tal-kleru li tilqa' fiha saċerdoti anzjani jew morda qed tiċċelebra s-60 anniversarju mill-ftuħ tagħha. Kull min jixtieq isir volontier jew jagħti donazzjoni lid-dar tal-kleru jista' jżur knisja.mt/dar tal-kleru. Id-donazzjoni tista' tintbagħat ukoll permezz ta' ċekk indirizzat lid-dar tal-kleru lill-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.